L-uniku mezz biex nirbħu lil dawn il-bulijiet hija billi nibqgħu nistinkaw u nissiltu ma nistgħux infallu lil Defni. Sostna dan il-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa l-ġimgħa filgħodu waqt diskussjoni organizzata mill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' The Shift News fejn flimkien ma' esperti legali internazzjonali u l-komunità tal-medja lokali ġiet diskussa it-tema tal-islep. David Casa rikonoxxa li huwa ferm diffiċli f'dawn iż-żminijiet li sservi l-professjoni ta' ġurnalist, speċjalment meta tkun qed iżżomm kontabbli persuni fil-poter. Wansista li lura fl-2017 ġie kreat grupp maħluq minn MPs minn kull sfera politika sabiex jiġu protetti l-ġurnalisti għaliex Casa nnifsu kien wieħed lil Defni Caruana Galizia li l-ebda ġurnalisti ieħor ma kien se jgħaddi mill-martirju ta' sleps li kienu għaddew lilha minnhom anke sa wara li ġiet assassinata. David Casa insista li l-Media Working Group tiegħu qiegħed jagħmel minn kollox sabiex il-Kunsill Ewropew flimkien mal-Parlament Ewropew isibu qbil fin-negozjati bil-għan li d-direttiva tkun vitali għas-salvagwardja tal-ġurnalisti. Dan fil-waqt li talab lil politiċi ta' rida tajba sabiex iżommu attenzjoni għal min ikun irid japprofitta bi kbir minnhom. Intant, f'messaġġ audiovisiv il-President tal-Parlament Ewropew u MP nazzjonalista Roberta Metsola saħet li l-abbiltà li l-ġurnalisti rapportaw fil-libertà kollha f'suġġetti ta' interess pubbliku mhux biss hija importanti imma essenzjali għad-demokrazija ta' pajjiż. Jansistiet li kawżi slep huma illeġittimi għaliex huma kawżi legali l-qorti magħmulin biex jalqu ħal il-ġurnalisti. Dan billi jaksu emozjonalment u finanzjarjament lil dawk li jispiċċaw fil-mira tagħhom. Roberta Metsola spjegati li preżentament għaddejjin negozjati bejn il-Parlament Ewropew u l-Kunsill Ewropew bil-mira tkun li din il-liġi l-ġdida tipprovdi sigurtà, proċeduri effiċjenti u kumpensi xierqa. Apparti dan kollu hija saħqet li l-Parlament Ewropew qiegħed isejjaħ twaqqif ta' one-stop shops fl-Istati Membri sabiex vittmi ta' slep kunu jistgħu jirċievu s-sostenn meħtieġ. Dan kollu hekk kif f'Lulju ta' din is-sena l-Parlament Ewropew ivvota l-direttivi aktar robusti li huma anti-slep.